Fl-intervista li għamillu Fabian Demicoli, il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-ambjent u l-miżuri li qed jieħu l-Gvern. Saħaq li anke kieku l-ambjent mhux tema popolari mal-elettorat, il-Gvern huwa fid-dover li dan is-suġġett iżommu fuq quddiem tal-aġenda tal-ħidma tal-Gvern. Hawn semma l-proġett tax-Shore to Ship li mhux biss qed isir fil-Port il-Kbir iżda anke fil-Port Ħieles. Dak il-proġett aktar minn 50 miljun euro li tajjeb ngħid ukoll ġibnieh bis-saħħa ta' fondi Ewropej, mela hemmhekk l-għaqal tagħna mhux biss li ġibna l-ikbar pakkett ta' fondi Ewropej mal-mod kif nutilizzawhom, hemmhekk se jkollna sistema fejn il-bastimenti jitfu il-magni tagħhom, jonqsu naturalment l-emissjonijiet u l-bżonnijiet ta' kurrent elettriku se jkunu qed jinġiebu mill-kolonni ta' shore power illi se jkunu qegħdin installati fuq il-moll. Dwar is-settur tal-kostruzzjoni, il-Prim Ministru semma miżura importanti li ser tgħin biex jonqos żvilupp ġdid u minflok jintużaw binjiet li jistgħu jiġu konservati u jaqdu l-ħtiġijiet tal-koppji żgħażagħ fost l-oħrajn li huma interessati li jixtru proprjetà. Jekk inti tixtri proprjetà f'dik li hija Urban Conservation Area, hemmhekk aħna tajna benefiċċju ta' taxxa massiv li fuq l-ewwel 750,000 euro ta' prezz tax-xiri ta' proprjetà inti ma tħallas taxxa. Il-VAT fuq xogħlijiet li tagħmel taħodha kollha lura sal-valur ta' 300,000 euro. Barra dan imbagħad skemi oħrajn li tajna jiġifieri jekk inti tixtri proprjetà li ilha battala għal numru ta' snin anke jekk mhijiex f'UCA, jekk ilha battala għal numru ta' snin biex ninkoraġġixxu li proprjetajiet battala jiġu użati flok jinbnew oħrajn ġodda tajna hemmhekk ukoll skemi l-istess bħal dak li tajna għal proprjetà ġewwa UCA. Dr. Abela semma l-ispazji miftuħa ta' Witfulija u l-Park Nazzjonali ta' Taqali kif ukoll il-pjan tal-inwadar biex il-familji jkollhom żoni iżjed rekreattivi. Semma tneħħija tal-użu tal-plastik ta' darba u hawn qal il-poplu kkopera bi sħiħ filwaqt li semma l-inċentivi massivi favur ix-xiri ta' karozzi li jniġsu anqas. Fuq kollox qal li fl-investiment tal-enerġija rinnovabbli hemm potenzjal u pajjiżna għandu fejn jagħmel iżjed. Dan f'kuntest li fi gżiretna l-qawwiet tax-xemx u r-riħ jagħmlu tagħhom.